Il-Gvern ħabbar uffiċjalment l-inizjattiva ta' Space Park Malta li se jiġi żviluppat fil-fortizza ta' Binġemma wara li l-binja storika li llum hi mitluqa ġiet trasferita mill-Awtorità tal-Artijiet lil Xjenza Malta, l-entità governattiva li se tkun responsabbli mill-amministrazzjoni. Din it-trasformazzjoni f'Ċentru Nazzjonali għax-Xjenza, l-Edukazzjoni u l-Innovazzjoni se tagħti ħajja ġdida lis-sit militari li sa ftit ilu kien biss okkupat illegalment, iżda issa ġie żgombrat wara azzjonijiet mill-awtoritajiet. Space Park Malta se jiġi żviluppat b'rispett sħiħ lejn il-karattru storiku tal-forti, filwaqt li joffri infrastruttura moderna bħaċ-ċentru għall-osservazzjoni tad-dinja li jiġbor dejta bis-satellita għal monitoraġġ ambjentali kemm dak marittimu kif ukoll tal-art. Il-park se jinkludi wkoll osservatorju ta' riċerka li jagħti lill-istudenti u lill-familji f'pajjiżna aċċess għas-sema permezz ta' tagħlim iggwidat u l-Esplora Space li se jkun il-qalba tal-park b'irjiet u programmi speċifiċi għall-iskejjel fost l-oħrajn. Fit-tnedija tal-proġett, il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, saħaq li din it-trasformazzjoni se jkollha simbolu ta' kif il-wirt Malti jista' jinbidel f'mutur ta' tkabbir xjentifiku u edukattiv. Aħna sfortunatament konxi li għal ħafna snin dan is-sit kien jintuża b'mod illegali minn squatters. Allura n-nies ma kinux igawdu minn dan is-sit u kien għalihom xi ħaġa li kienet magħluqa l-bqija tal-pubbliku. Bis-saħħa ta' ħidma li wettaqna naħħejna l-squatters li kien hemm f'dan is-sit u issa din f'pożizzjoni li ngħaddu s-sit u għamilna hekk illum lil Xjenza Malta. Xjenza Malta se tużah għal skopijiet xjentifiċi u edukattivi fi proġett mill-isbaħ li żgur se jinżel tajjeb mal-pubbliku Malti wewġi. Il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta, Silvio Xerri, qal li l-proġett jirrappreżenta għażla ċara li l-wirt tagħna għandu jaħdem għal ġid tal-pubbliku. Kulħadd jaf il-popolarità tal-Esplora kemm nies u għexieren ta' familji iżuru din l-esperjenza li għandna fl-Esplora sanka wkoll bil-luzzu li tlaq minn Taslima u mill-Belt u se nagħmlu l-istess ħaġa fil-Forti Binġemma fejn se nagħmlu issa Esplora Spazju fejn ħanatu l-istess tip ta' esperjenza bl-istess standards tal-Esplora hekk kif Villa Bigi kienu wkoll sit mitluq ex Sptar Navali issa sar dan il-mużew interattiv fejn jiġu il-familji kollha Maltin u anke barranin.